Kantalija kienu norbi ma kontx waħdi, kien hemm Renzo Spiteri wkoll li kienet jagħmel percussion u kien hemm Peter u Alex Papagiorgopoulo. Ħana konna nasib ftit mill-artisti li Nirvana kienet issa skopriet f'Teatru Unplugged. Allura ħana inħossuna grati ħafna li saqsitna biex inkantalija. Nirvana kull fejn kienet tmur kienet iddawar li Rius għax kienet sabiħa immens, però kienet iddawar li Rius ukoll imħabba li kienet intelligenti u kienet bniedma verament kolta u vera mimlija mħabba. Dak il-messaġġ tiegħi li nħobba ħafna u ħafna nies li ġew hawnhekk li ħabbuha ħafna u l-messaġġ li għadditilna fl-ittra tagħha kien verament speċjali. Illum ħammur id-dar u tallimt xi ħaġa. Grazzi. Nirvana kienet vera bnitna speċjali ħafna li jina sirt nafa True Music ovvjament għax kienet il-ħolma tagħha u ta' John Shaw li jagħmlu Teatru Unplugged ħafna snin ilu u jiena kont on board mill-bidunet. Però mbagħad ovvjament sirna nafu xulxin ħafna iżjed minn fuq livell ta' xogħol ta' mużika biss. U kienet bniedma li apparti li kienet kemm ħafna affarijiet kienet vera tpoġġi l-affarijiet f'perspettiv. Anke mill-ittra l-qrat l-stress ta' ċertu performance u affarijiet kienet dejjem tgħid li life is much bigger than that. U lili ovvjament għalmitni ħafna. U dal-aħħar snin meta jiena ġejt on board bħala artistic director, wet minn artistic directors. Kon waqt il-meetings kienet tkun li kultant kienet vera tpoġġina fuq ċertu triq li wara ġelek vera taħseb. Bnidma speċjali naf li tinsnaġra klixja ħafna imma vera ġifieri speċjali with a very capital S. That's all. Ħdimt magħha u għalkemm kien xogħol kien verament xi ħaġa pjaċevoli għand magħha kienet fil-fatt l-aħħar ħdimt magħha kienet tqila bit-tifel iż-żgħir. Kienet jidhirli l-Euro Changeover Malta fl-2007 jidhirli dak iż-żmien kien u kienet xi ħaġa pjaċevoli wisq. Ġifieri tieħu pjaċir taħdem magħha għax kif smajna u kif ġmajna ma nixbgħux ngħidu anzi kienet mara pożittiva. Taljani għandu espressjoni solari għajdu għanni jisma ta' jkunu jisom xemx u verament naħseb Nirvana kienet dak it-tip ma kullu kien jafa. Inni nafu ħafna snin ilu dal-ħar snin sfortunatament inqetajt minn magħha. Għandi memorja sabiħa tagħha ta' meta wellit li tifla tiegħi u ġiet tarani l-isptar ma' Ira Losko. Kienet pregnant u għandi ritratt fejn verament nożu għal-qalbi ħafna. L-ħar telefonata li kelli magħha damet minn għawdex sanna x-xahar. It-triq kollha bil-vapur b'kollox. Ma kellix il-koraġġ li kellha hi, m'għandix il-koraġġ li kellha hi u llum verament reġgħet uritni kemm verament immara ta' veru. Nirvana kienet persuna li tqajt magħha ħafna snin ilu, konna għadna sixth form flimkien. Għexna ma' diversi xhur ukoll Awstralja flimkien. Kienet persuna li tallimt ħafna minn għandha, għadejna esperjenzi li żgur qatt ma se ninsihom u hekk nixtieq niftakarha ġifieri b'dik it-tbissima. Infatti anke waqt il-qoddiesa bdejt immaġina li qed titbissem naf li she's in a happier place u kienet persuna intelligenti, persuna kreattiva ħafna dejjem tivvinta xi ħaġa x'tagħmel infatti kienet parti integrali ħafna minn Teatru Unplugged, tintroduċi bands ġodda f'Malta fil-Manuel Theatre. Għandi ħafna memorji sbieħ ta' Nirvana u nixtieq li kulħadd jibqa' jiftakar hekk u smajna mill-ittra tallimna ħafna minn anke wara li issa ġara li ġara sfortunatament hija talima kbira għal kulħadd.